Jekk kemm il-darba ssir il-mina bejn Malta u Għawdex, vjaġġ bejn iż-żewġ gżejjer jieħu 12 minuta. Dan skont studju li sar mill-ekonomista Gordon Cordina li ħares lejn il-vijabilità ekonomika ta' din il-proposta. Bħalissa vjaġġ lejn Għawdex jieħu medja ta' 50 minuta jekk wieħed iqis il-ħin li jagħmel jistenna jitla' u jinżel fuq il-vapur u l-vjaġġ innifsu. Dan sakemm ma titlefx il-vapur għax ikun mimli. L-istudju ta' Cordina analizza 3 għażliet l-ewwel li jibqa' kollox kif inhu filwaqt li t-tien u t-tielet kienu l-pont u l-mina. Kif kien żvelat fid-diskors tal-budget ħareġ ċar li l-mina hija l-iktar għażla vijabbli finanzjarjament. L-istudju jgħid li l-mina tista' titmexxa mis-settur privat biqlieħ ta' 5.25%. Dan l-istudju għadu wieħed bikri u sar għaliex qabel wieħed jibda studji ġeoloġi li jswew ħafna flus kellha ssir analiżi ekonomika li tkejjel ir-riskju li jkun hemm. L-ewwel ridna naraw jekk hemmx sens li nimbarkaw fuq studji ġeoloġi, kien ikkwotat jgħid Cordina mit-Times of Malta. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Transport Malta kkonferma li l-studji ġeoloġi huma maħsuba li jibdew lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla u jistgħu jieħdu sa sentejn. Qed jingħad li l-kostruzzjoni ta' mina bħal din tista' tieħu sa 3 snin. L-analiżi ekonomika turi wkoll li link permanenti żżid it-traffiku lejn Għawdex b'10% u żżid il-valur miżjud ta' din il-gżira 9% fuq 10 snin.